Is-Santwarju ta' Pinu fl-Arpawdex natukom merħba għal xandira diretta tal-Lezzjo Divina f'dan is-sitħat fi żmien ta' matul is-sena. Dunnu l-debono sejjer jenna fil-riflessjoni tagħna fuq il-kelma talla waqt illi nistednukom biex nagħtu bidu permezz tal-kant illi se taraw fuq l-screens. Kantaw flimkien. Jinta sema
l-ilma u l-art issit, smajta ċensi tmur krib, kull min jiex fit-tlam u tnub, neħil sufis, il-ihlat il-kwikeb sbih, Glav dawn ibdel minu fih, min se wasal dan id-dawl, nibat lil-min, id-dejkin ġejt mulej, li trid mulej, l-enek smajtu fil-ħemda tal-lejl, jien imur fejn trid, jekk tmexxini int, f'qalbi nos il-poplu li intasilt, int għal-ksih wisħan assid, dot luċi ta' ġens marit, għax ħabbejtom lilhom bkejt, ma tawni li ċemp, lubhom ibsan ibdelin, unkebisom binirin, nidilhom dak li nixtieq, nibat lil-min, id-dejkin ġejt mulej, li trid mulej, l-għalek smajtu fil-ħemda tal-lejl, jien imur fejn trid, jekk tmexxini int, f'qalbi nos il-poplu li intasilt. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-kol. Missier Qaddejs inrodulek ħajr li kontinwament tmantnina bil-kelma tiegħek, dik il-kelma li ddawwal triqatna u tagħti l-ħajja. Nitolbuk tkompli tibgħat fuqna l-Ispirtu Qaddejs tiegħek. Ħajkunu li jiftħilna qalbna u jagħmel mill-persuna tagħna minn ħajjitna art għammila fejn dak li inti tiżra b'kelmtek ikun jista' jikber u jagħmel il-frott. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Alleluja, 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 alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-disċipli tiegħu: xejn taħsbu li ġejt inwaqqa' il-liġi jew il-profeti, jiena ma ġejtx biex inwaqqagħhom, iżda biex inwassalhom għall-milja tagħhom. Tassew ngħidilkom li sa ma jkunu għaddew is-sema u l-ard, anqas li żar ittra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa sa ma jkun seħħ kollox. Jekk mela xi ħadd tiġib fix-xejn wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti u jgħallem lin-nies biex jagħmlu l-istess,
Dan jissejjaħ li żar fis-saltna ta' smawiet. Imma min ħarisom u jallimhom dan kbir jissejjaħ fis-saltna ta' smawiet. Ngħidilkom li jekk il-ħajja tajba tagħkom ma tkunx ħafna aħjar minn dik tal-kittieba u l-Fariżej, ma tidħlux fis-saltna ta' smawiet. Smajtux intqal lin-nies ta' dari, la toqtolx. Jekk xi ħadd joqtol ikun ħaqqu l-kundanna. Imma jiena ngħidilkom li l-kundanna tisħoq ukoll lil min jinkorla l-ħuħ. Jekk imbagħad xi ħadd lil ħuħ jgħidlu ġifa, ikun ħaqqu l-kundanna tas-Sinedriju. U jekk jgħidlu iblaħ, ikun ħaqqu n-nar tal-infern. Mela jekk tkun qiegħed ittalla l-offerta tiegħek fuq l-artal u hemm tiftakar li ħuk għandu xi ħaġa kontra tiegħek, ħalli l-offerta tiegħek hemmhekk quddiem l-artal u mur l-ewwel irranġa ma' ħuk u imbagħad ejja talla l-offerta tiegħek. Lili min ikun se nitellek il-qorti, ħudu bil-kelma tajba mill-aktar fis waqt li tkun għadek miegħu fit-triq, li ma jmurx jagħtik fidejn l-imħallef u l-imħallef fidejn l-assis u hekk issib ruħek fil-ħabs. Tassew ngħidlek minn hemm ġew ma toħroġx qabel ma tkun ħallast l-aħħar 3 ħabbiet. Smajtux intqal la tagħmilx adulterju, imma jiena ngħidilkom li kull min iħares lejn mara biex jixtieqha ikun ġa għamel adulterju magħha f'qalbu. Jekk għajnejk il-leminija hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqlaħħa barra u armija l-bogħod minnek, għax aktar ikun jaqbillek jekk titiliflek biċċa waħda minn ġismek milli ġismek kollu jinxteħed fl-infern. U jekk idek il-leminija hija okkażjoni ta' dnub, aqtaħħa barra u armija l-bogħod minnek, għax aktar ikun jaqbillek jekk tintiliflek biċċa waħda minn ġismek mill-ġismek kollu imur fl-infern. Intqal ukoll min jibgħat lil martu ikollu jagħtiha l-kitba tad-divorzju. Imma jiena ngħidilkom li kull min jibgħat il-martu barra l-każ ta' żwieġ ħażin iwaqqagħha fl-adulterju u min jiżżewweġ waħda mibgħuta minn ħaddieħor jagħmel adulterju. Smajtu wkoll x'intqal lin-nies ta' dari, tonqox mill-wegħda li ħlift imma rot lil mulej il-wegħdiet li ħliftlu. Imma jien ngħidilkom biex ma taħilfu xejn, u la bis-sema għax hu t-tron ta' Alla, u la bl-art għax fuqha jserraħ riġlejh, u lanqas b'Ġerusalemm għaliex hija l-belt tas-Sultan il-Kbir. U lanqas b'rasek m'għandek taħlef għaliex inti anqas bix-xara waħda m'għandek ħila tagħmilha bajda jew sewda. Mela ħajkun id-diskors tagħkom iva iva, le le. Kull ma hu iżjed minn hekk ikun ġej mill-ħażin. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Jien se nagħtikom kmandament ġdid li tobbu l-Alla u lil xulxin min dan jarfukom lil kol intom tiegħi jekk tobbu l-aħwa kif ħabbejtkom jien. Waslet is-sija bissir qaddis biex inti sebaħ li ben tiegħek għax din il-ħajja li jarfu l-kol lilek biex dawk li tajtni jgħixu l-kol miegħek. Missir qaddis ħarisom fismek dawk li inti tajtni nitlob għalihom kif inbagħat lili hekk innibat lilhom għax inħabbejthom kif ħabbejtni int.
u għal daw kollha li jemnu fija kif inti fija u jiena fik hekk huma jkunu ħaġa waħda fina biex il-ferħ tagħhom ma jispiċċax. Il-Vanġelu tal-lum, Vanġelu pjuttost twil kif stajna nisimgħu. Jitratta tema daqsxejn delikata, speċjalment kienet delikata aktar milli għalina għall-ewwel komunitajiet insara. It-tema tal-liġi. X'jiġifieri? Ġesu f'ħajtu donnu ġieli ċerti affarijiet li insibu fil-liġi ta' Mosè, li hija liġi li tagħna Alla, qisu b'xi mod warrabu. Ma tantx baqgħu qisu importanti għalih. Pereżempju, ċerti affarijiet li għandhom x'jaqsmu ma' riti ta' ħasil, ta' purifikazzjoni, kwistjonijiet ta' xikel għandek tiekol, ikel safi u ikel mhux, ċerti normi għal-jum is-sibt. U dawn Ġesu warrabhom. U fil-komunità nisranija kien hemm daqsxejn ta' kwistjoni taħraq għall-bidu, isma' għandna liġi li Alla tagħna bħala poplu ludi. Fl-istess ħin issa għandna wkoll diversi pagani li jingħaqdu magħna u saru Kristjani. Fl-istess ħin Ġesu huwa ludi wkoll. X'se nagħmlu, għandna nżommu l-liġijiet kollha li għandna jew le. U allura jisu kien hemm żewġ pożizzjonijiet daqsxejn estremi, waħda kienet tgħid jisu isma' kull ma hemm fil-liġi tal-Antik Testament tgħidilna Alla u aħna għandna nżommuha kif inhi. Mill-banda l-oħra kien hemm jisu nies oħrajn daqsxejn estremità oħra li tgħid le issa ġi Ġesu, issa kif taqbad tgħid nikinsu kollox u m'għandnax nagħmlu xejn u daqshekk. U kif qedtilkom f'sa ċertu punt forsi xi affarijiet li jagħmel Ġesu f'ħajtu jisu jindirizzaw lejn din il-ħaġa għax ċerti normi ta' ħasil u ta' ikel u mhux jisu warrabhom iċ-ċirkonċiżjoni ma' żmien twarbet. Imma mbagħad il-Vanġelu tal-lum jibda b'din il-kelma. Xejn taħsbu li ġejt inwaqqa' il-liġi jew il-profeti. Jien ma ġejtx biex inwaqqagħhom iżda biex inwassalhom għall-milja tagħhom. Interessanti l-ewwel kelma naħseb li xtaqt naqsmu flimkien xejn taħsbu. Għaliex aħna kapaċi fuq Ġesu naħsbu ħażin, naħsbu b'mod żbaljat. U dan fil-ħajja tagħna tiġrilna kontinwament. U għalhekk il-laqgħa mal-kelma tal-latenna biex narfu Ġesu tassew x'inhu jaħseb x'jixtieq, għax it-tendenza li aħna naħsbu b'mod ħażin jew nippretendu minn Ġesu affarijiet li hu forsi ma jagħtix, jew nippretendu minnu li jgħid affarijiet li hu ma jgħidx jew naħsbu mod fuqu imma żbaljat, din ħaġa tiġrilna ta' spiss u sew inkunu dejjem attenti għalija. Jien ma ġejtx biex inwaqqa' l-liġi jew il-profeti, ċoe l-Antik Testament, imma ġejt biex inwassalhom għall-milja, għall-qofol. Din hija kelma ħafna l-qalb San Mattew juża kontinwament f'dawk iċ-ċitazzjonijiet, dawk ir-referenzi li jagħmel għall-Antik Testament, meta pereżempju fil-Vanġelu tal-infanzja ta' Ġesu ta' twelid, dan kollu seħħ biex isseħħ l-Iskrittura li tgħid jew biex il-profeti jaslu għall-milja tagħhom. Jiġifieri f'kelma oħra, Ġesu qed jgħid isma' l-Antik Testament huwa storja ta' stennija u ta' wedjiet illi jissib il-qofol tagħha fiha.
ċe mingħajri xi ħaġa ħadd tkun nieqsa. Imma fija kollox ħajibda jagħmel sens. Allura f'kelma oħra, il-mixja tal-Antik Testament hija mixja tajba u qaddisa imma li trid wassalna x'imkien. U allura ser ikollha ħafna minn dak li diġà sar, imma ħasir ikollha fl-istess ħin il-ġdid għax ġie Ġesu il-qofol, il-milja. U għalhekk din ħaġa oħrek li xtaqt li naqsmu flimkien għal ħajja tagħna. L-Antik Testament huwa stennija għal Ġesu. Stennija, preparazzjoni. U ħajti wkoll hija stennija għal Ġesu. ċwe jien nixtiequ, jien naf jew ma nafx qiegħed nistennieh. U x'in niltaqa' miegħu jisu kollox jibda jagħmel sens. L-antik jibqa' antik imma fl-istess ħin jisu jsir ġdid. Dak illi qabel forsi kien jakkumpanjanu ma fihmx issa nifhmu b'mod li donnu jagħmel aktar sens. Ħajjitna hija stennija għal mulej Ġesu. U allura hekk din il-milja, dan il-qofol jisu kif naqbad ngħid, bħal fulkru li miegħu jduru l-affarijiet, bħal fusta rota li magħha jduru l-affarijiet. Għal Ġesu x'inhu? Il-milja mena tal-Antik Testament, il-milja tal-liġi, x'inhu? U Ġesu stess din il-ħaġa jgħidha. Pereżempju f'kapitlu 7 ta' Mattew Ġesu jgħid hekk: mela dak kollu li tridu li l-bnedmin jagħmlu lilkom, għamluh ukoll intom lilhom. Imbagħad jgħid: għax din hi l-liġi u l-profeti. Din hi l-liġi u l-profeti. Hawn s-sugu, hawn l-essenzjal, ma dan idur kollox. U imbagħad aktar il-qudiem f'kapitlu 22 ta' Mattew għal mistoqsija ta' wieħed għaref dwar liema hu l-kmandament il-kbir fil-liġi, huwa Ġesu jgħid: ħobb lil mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha u b'moħħok kollu. Dan hu l-kmandament il-kbir u l-ewwel wieħed. U t-tieni jixbħu: ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Imbagħad iżejt dawn iż-żewġ kmandamenti huma l-qofol tal-liġi kollha u tal-profeti. Allura jisu biex nuża nuċċali ieħor aħna rridu inħarsu lejn il-liġi mill-lajn tal-imħabba. ċoe ċ-ċentru ta' kollox huwa l-imħabba lejn Alla u lejn xulxin. Jekk l-affarijiet l-oħra jidħlu ma' dan, okej. Jekk le, nistgħu b'xi mod inwarbuhom jew twarbu. Imbagħad il-Vanġelu jkompli: tassew ngħidilkom li sa ma jkunu għaddew is-sema u l-art tanqas l-iżgħar ittra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa sa ma jkun seħħ kollox. Jekk mela xi ħadd iġib fix-xejn wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti u jagħmel lin-nies biex jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ l-iżgħar fis-saltna tas-smewwijiet, imma min iħarrishom u jgħallimhom dan kbir jissejjaħ fis-saltna tas-smewwijiet. Marelli Ġesu hawnhekk qed jgħid sakemm ikunu għaddew is-sema u l-art tanqas l-iżgħar ittra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa. Laqqas tikka, l-iżgħar tikka. Għalli ma liġi qed jgħid bla dubju għal-liġi li qed jippreżentalna issa Ġesu, għall-milja tal-liġi, għall-qofol tal-liġi. Ma jistax ikun qed jgħid Ġesu għall-affarijiet kollha li hemm fl-Antik Testament għax huwa stess warrabhom ċerti affarijiet, imma qed jgħid għall-liġi li qed nippreżentalkom jien li hija diġà l-liġi tal-Antik Testament fil-qofol tagħha. Ma niżbaljawx li ngħidu kif tgħid isu għandna tas-serje B tas-Second Division u għandna tal-First Division, imma fis-Second Division jekk nistgħu ngħidu dil-kelma l-Antik Testament hemm diġà l-qofol tal-affarijiet li Ġesu qed joħorġu dejjem aktar għad-dawl għall-milja tiegħu. U kif semmejt diġà bħala ċentru ta' kollox hemm l-imħabba lejn l-aħwa li tidher fil-ġustizzja, fil-ħnina
u fil-fedeltà. Again, xejn ġdid, imma Ġesu jgħidilna dan hu iċ-ċentru, dan hu iċ-ċentru. Infatti f'polemika li jidħol magħha Ġesu fuqha mal-kittiba u mal-Fariżej f'kapitlu 23 ta' Mattew, Ġesu jgħidilhom hekk lill-Fariżej: ħażin għalikom, intom il-kittiba u l-Fariżej u ċuħ boħra. Intom tħallsu id-diċmi fuq in-nanieħ u l-bużbies u l-kemmun, u imbagħad tagħlqu għajnejkom għal dak li hu l-aqwa fil-liġi, jiġifieri il-ġustizzja u l-ħniena u s-sinċerità. Dawn kien imiskom tagħmlu bla ma tħallu l-oħrajn barra. Ja mexxejja omja li ma tħallux nemusa tgħaddi mill-passatur biex imbagħad tibilgħu ġemel. Dawn imiskom tagħmlu bla ma tħallu l-oħrajn barra. Għalhekk ejjew ninnutaw kontinwament l-enfasi ta' Ġesu fuq iċ-ċentralità tal-ġustizzja, tal-ħniena u tas-sinċerità. U Ġesu jistedinna mbagħad biex kull tikka żgħira mill-liġi nagħmluha, nħarsuha u nagħlmuha. Għal Mattew dawn huma żewġ verbi wkoll pjuttost tal-qalbu, tgħallem u tħares. U importanti li jsiru tnejn, ċoħ li t-tagħlim isir u jsir sew u ovvjament li t-tagħlim ikun akkumpanjat mill-ħarsien. Fid-dinja ludija il-preċetti kienu ħafna u r-regolamenti kienu ħafna u ma' żmien żdiedu anke permezz tal-interpretazzjonijiet li l-orrief tal-liġi u r-rabbini kienu jagħmlu. U huma stess kellhom gradwatorja jisu kien hemm liġijiet meqjusa akbar minn oħrajn. Dan fi żmien Ġesu, in-nies ta' żmien Ġesu u anke bejniethom kienu jiddiskutu ħafna. U jisu kien hemm ċerti liġijiet tal-ewwel klassi u ċerti liġijiet li b'xi mod tista' tagħlaq għajn waħda jew forsi tnejn. Ġesu imma mid-dera jgħid illi irridu nħarsu l-liġi kollha, anke l-iżgħar tikka. Il-liġi li tippreżentalna hu fiċ-ċentru tagħha l-imħabba, il-qofol ta' kollox. Interessanti naħseb din il-ħaġa anki għall-ħajja tagħna. ċuħal Ġesu huwa kollox importanti, anke l-affarijiet, jew aktar minn affarijiet oħra, l-affarijiet iż-żgħar. L-iżgħar tikka dik importanti, dik għamilha. U jekk aħna naraw fit f'ħajjitna nistgħu ngħidu l-istess. ċuħal ħajjitna hija magħmula mill-affarijiet iż-żgħar. U aħna lilna l-affarijiet iż-żgħar jaffettwawna. U l-affarijiet iż-żgħar itellewna l-fuq. U l-affarijiet iż-żgħar kapaċi wkoll iweġġewna, jixtħuna l-isfel. L-affarijiet iż-żgħar importanti, fuqhom jinbena kollox. Minnu fidejl f'ħaġa tas-sew żgħira u fidejl ukoll fl-affarijiet il-kbar. U għalhekk Ġesu qed jgħid iċ-ċentru tal-liġi l-imħabba u l-imħabba eżiġenti u tibda mill-affarijiet iż-żgħar u dawk wettaqhom, dawk importanti. U mbagħad ikompli jgħid Ġesu fil-Vanġelu: ngħidilkom li jekk il-ħajja tajba tagħkom ma tkunx ħafna aħjar minn dik tal-kittiba u l-Fariżej, ma tidħlux fis-saltna tas-smewwiet. Il-ħajja tajba tagħkom ma tkunx ħafna aħjar minn tal-kittiba u tal-Fariżej. U aħna ngħidu orrajt, ejja dawn kienu għatta ipokriti, għatta wiġbieħor, ma tantx jisu diffiċli tkun aħjar minnhom. Fil-verità sa ċertu punt veru, għax Ġesu jaħodha ħafna magħhom fil-Vanġelu minħabba l-wiġbieħor. Fl-istess ħin naħseb sewwa ma ninsewx illi l-kittiba u l-Fariżej kienu nies retti immens. Dan ma kienux kif naqbad ngħid imposturi, dawn kienu qed jippruvaw jgħixu l-liġi b'rettezza kbira sal-inqas dettall.
U fl-istess ħin Marelli Ġesu jgħidilna jekk il-ħajja tajba tagħkom, kelma oħra flok ħajja tajba jekk il-ġustizzja tagħkom letteralment ma tkunx ħafna aħjar minn dik tal-kittiba u l-Fariżej ma tidħlux fis-saltna tas-smewwiet. Ħafna aħjar, Marelli. Nixtieq li dil-kelma ħafna aħjar iżommuha ftit f'moħħkom għaliex imbagħad se nerġgħu nisemgħuha fl-aħħar tal-Vanġelu tal-Ħadd li ġej. Il-Vanġelu tal-Ħadd li ġej jagħlaq din is-sezzjoni tal-lum u jitkellem dwar Alla illi jħobb bl-abbundanza u jistedinna biex aħna nkunu perfetti bħalu. U allura f'kelma oħra Ġesu qed jgħidilna tkunu ħafna aħjar mill-Fariżej jekk l-imħabba tagħkom tkun imħabba bla limiti perfetta bħal dik tal-missier. U din tkun il-Ħadd li ġej Alla jgħid, il-Vanġelu jispiċċa b'dan il-mod. Allura l-ħafna aħjar mhix sempliċement kwistjoni ta' orrajt mena ħanar eżatti nix mar-regola eżatt u kull inqas tikka tinsegwija u ħanara ħallas dik mhux tant dan il-kwistjoni ma tant kemm qalbi hija kbira daqs il-missier, kemm il-ħnina tiegħi hija kbira daqs tiegħu, kemm ħarsti hija ħarsa bħal tiegħu. F'din mid-dera hija il-kwistjoni kollha. U imbagħad wara din l-introduction insomma Ġesu jippreżenta diversi eżempji dwar il-liġi. Isemmi diversi liġijiet, fosthom 3 kmandamenti u liġijiet oħrajn. U imbagħad jgħid dejjem f'dawn is-6 każi fil-Vanġelu tal-lum smajna 4 minnhom, jgħid dejjem smajtu x'intqal. U jgħid x'intqal u imbagħad jgħid imma jien ngħidilkom. U jagħti l-interpretazzjoni tiegħu. U f'dawn il-kelmiet Ġesu qatt kważi mhux dejjem, ma kważi qatt ma jgħid okej smajtu x'intqal dak ċuċati tagħtu x'kasu u jien ħanejdilkom xi ħaġa differenti. Mhux hekk. Imma Ġesu il-kelma naħseb hija jirradikalizza, ċoe jagħmel dak li ntqal aktar awtentiku, aktar qawwi, kważi aktar eżiġenti. U interessanti illi dawn l-eżempji li jsemmi Ġesu is-6 li huma jsemmi l-omiċidju, l-adulterju, d-divorzju, il-ġurament, il-vendetta u l-imħabba, dawn l-eżempji kollha kienu ta' għandhom x'jaqsmu kollha mar-relazzjonijiet. Kollha. Ma' relazzjonijiet li jistgħu jmorru ħażin imma li jistgħu permezz ta' din il-kelma jmorru ħafna l-aħjar. Kollha kemm huma għandhom x'jaqsmu ma' relazzjonijiet. ċu għandhom x'jaqsmu mal-ħajja tagħna l-aktar affarijiet eżis illi aħna għandna. U inħoss ma nafx tistax tagħmel sens li din dawn il-frażijiet li Ġesu jgħid smajtu x'intqal imma jien ngħidilkom. Jien naħseb nistgħu ngħiduhom dan il-mod biex niftehmu. Ma nafx inhiex se nagħmel ġustizzja lil Ġesu, imma naħseb li tista' tagħmel sens. Knaqrawhom dan il-mod naħseb xi ftit innolqtu. Ġesu qed jgħid hekk, dan importanti. Smajtu x'intqal, dan importanti. Imma biżżejjed għalik dan biżżejjed għalik. Jew fil-fond ta' qalbek tixtieq xi ħaġa oħra li jien se ngħidlek. Importanti, imma biżżejjed. U jekk biex niftehmu nieħdu l-ewwel każ, meta Ġesu jgħid smajtu x'intqal lin-nies ta' dari, la toqtolx. Jekk xi ħadd joqtol ikun ħaqqu l-kundanna. Imma jiena ngħidilkom li l-kundanna tistħu wkoll min jinkorla l-ħuħ. Jekk imbagħad xi ħadd lil ħuħ jgħidlu ġifa, ikun ħaqqu l-kundanna tas-Sinedrju. U jekk jgħidlu iblaħ, ikun ħaqqu n-nar tal-infern. Allora biex nużaw dak il-kelmiet li insomma nissuġġerixxi jiena, importanti li ma toqtolx, il-laħwa tiċċajtgħix. Imma lik biżżejjed kemm tiġrilna xi kultant fil-qrar.
mingħajr ġudizzju jew akkużi niftehmu. Fader, jien ma qtilt lil ħadd u laqqas sraqt. Prosit, sewwa, ħafna. Imma jiena ma rridekx biss ma toqtolnix, irridek ma toqtolnix Alla ħares, imma ma nixtieqx li ma toqtolnix biss. Biżżejjed għalija dan. Imma jien nixtieq min iħobbni. Nixtieq min jagħti kasi. Nixtieq min jerfani meta waqajt. Allura smajtu x'intqal la toqtolx u jekk toqtol ħaqek il-kundanna, imma Ġesu mbagħad jgħid ħaqek kundanna wkoll jekk inti tinkorla l-ħuk. Jiena ma qtiltikx, imma rrabjat għall-mewt għalik. Jien neħdu għad-dar, pereżempju, ma qtiltikx, imma ma nistax narak bajnejja. Għalija biżżejjed dak? Mhux, le. Jew imbagħad lil ħuk tgħidu ġifa. Ġifa l-kelma hija, infatti l-Vanġelu ħallija kif inhi, ħreka, meta tgħidu stupidu, vojt. Jiena nixtieqek ma toqtolnix, imma nixtieqek ukoll ma tajjarniex stupidu u vojt u tara li f'ħajti hemm xi ħaġa aktar mill-vojt li għandi, li niswa daqsxejn aktar, mhux hekk? Jew jekk il-ħuk tgħidlu iblaħ, imbagħad jgħid ikun ħaqek in-nar tal-infern. Din il-kelma iblaħ jiġifieri bħal meta xi ħadd tgħid u dak iblaħ tagħtix kasu, għandha u dak baħnan, miġnun, dak mal-inġina, tagħtix kasu. Jien x'qed ngħidlek ma nagħtix kasek għax baħnan ta' xi iblaħ. Qed ngħid daqs li kieku inti għalija ma teżistix, mhux hekk, kważi qed noqtlok. Jien nixtieqek imma mhux tgħidli sempliċement baħnan ma nagħtix kasek għax inti imma nixtieqek tagħti kasi jien. U interessanti immens illi il-kundanna, donna, mhux kulħadd jaqbel fuq għadejna, imma l-kundanna aktar ma l-affarijiet jisom qed jiċkienu, il-kundanna donna tikber. Jekk toqtol ħaqek il-kundanna, jekk tinkolla għal-ħuk ħaqek il-kundanna, illi jessaċ ma nafux x'inhi imma kienet kundanna taħraq, imma mbagħad jekk il-ħuk tgħidlu ġifa, vojt, stupidu, int ħaqek il-kundanna tas-Sinedriju li jista' jkun l-ogħla qorti, mhux bil-fors imma aktarx l-ogħla qorti ta' Ġerusalemm li jakkuża u pproċessa lil Ġesu. Marelli, jekk il-ħija ngħidlu vojt ġifa. U jekk imbagħad ngħidlu ibla, ċoħ inti għalijek ma teżistix għax inti mal-boloħ, ħaqni n-nar tal-infern, in-nar tal-ġenna li kienet qisha immaġni tal-infern, kienet il-miżbla ta' barra Ġerusalemm dejjem taqbad u tinten. Ħaqni n-nar tal-infern, tal-ġenna. U affarijiet qawwija mid-dera l-Ġesu mhux biżżejjed li sempliċement ma noqtolx, imma li jien nagħti kasek, li nħobbok, li nara li lien mill-vojt tiegħek u mill-istupidità tiegħek u mill-ġen tiegħek, li nara li lien. Dak mid-dera huwa importanti immens. Tant li għalih knamilha qisni qiegħed noqtlok. U barra minn hekk innutaw l-enfasi ta' Ġesu ukoll għall-affarijiet iż-żgħar u affarijiet anke interjuri illi mbagħad ma' żmien jistgħu appuntu jwasslu għall-affarijiet il-kbar. Jiena mhux se nasal naħseb mal-ewwel li noqtlok letteralment, imma l-ewwel nibda bir-rabja fil-qalb u din ir-rabja kien tija l-petrol tikber u mbagħad ngħaddi għat-tajjir forsi u mbagħad ngħaddi għall-ġlied u mbagħad ngħaddi għad-daqqiet u saħansitra jista' jkun li ngħaddi għal biex noqtlok kif ġieli sfortunatament nisimgħu. Allura f'kelma oħra Ġesu qed jgħidilna u jgħid aktar drabi fil-Vanġelu tal-lum, attenti għall-eru, attenti għall-interjorità, attenti għal dak li jkun qed jiġri f'qalbkom. Għax minn hemm jitlaq kollox, mill-qalb minn hemm kollox. U jekk ir-rabja edem, dik irid nibda nagħti kasa. Biex b'xi mod ma' Ġesu nibda ngħixha b'daqsxejn differenti, għax minn hemm jitlaq. U x'in nibda mbagħad niftaħ it-tieqa l-affarijiet iż-żgħar u mbagħad għat-tajjir u mbagħad għall-kelma żejda u mbagħad biex ma nagħtix kasek, dawk l-affarijiet ma' żmien jikbru. U għalhekk attenzjoni għall-interjorità, għal dak li jiġri fil-qalb u għall-affarijiet iż-żgħar. U mbagħad Ġesu jsemmi wkoll mela jekk tkun qiegħed ittalla l-offerta tiegħek fuq l-artal u hemm tiftakar li ħuk għandu xi ħaġa kontra tiegħek,
ħalli l-offerta tiegħek hemmhekk quddiem l-artar u mur l-ewwel irranġa magħhuk u mbagħad hija tella l-offerta tiegħek. Hija xi ħaġa qawwija immens oħra li jgħid Ġesu li jittella l-offerta fuq l-artar hija xi ħaġa tajba u qaddisa u kienet xi ħaġa li tinvolvi ħafna ħin. L-ewwel nett jekk ma toqgħodx Ġerusalemm għandek vjaġġ doq. Immaġina tkun ġej mill-Galilija biex tagħmel l-offerta tiegħek it-tempju. U x'in fl-aħħar wasalt wara li purifikajt ruħek u xtrajt l-annimal li għandek tixtri u ħafna ritwali biex ma netkellmux jekk Ġesu qed jgħid għal xi qassis. Jekk Ġesu qed jgħid għal qassis dan il-każ il-purifikazzjonijiet tiegħu kienu ħafna itwal u komplikati. Immaġinaw ftit qassis ġej mill-bogħod jew raġel ġej mill-bogħod illi wara vjaġġ bħal dak u dik il-preparazzjoni kollha jiftakar x'in jasal ma' ġenb kważi l-artar li ħuh għandu xi ħaġa kontra tiegħu. Irid iħalli l-offerta tiegħu hemmhekk quddiem l-artar, imur l-ewwel jirranġa ma' ħuh, ċoe ġimgħa mhix il-bogħod, u mbagħad hija tella l-offerta tiegħek. F'kelma oħra, għal Ġesu il-ħnina u r-rikonċiljazzjoni jiġu dejjem l-ewwel. Il-ħnina u r-rikonċiljazzjoni jiġu dejjem l-ewwel. Jgħid aktar minn darba fil-Vanġelu ta' San Mattew, mela morru tgħallmu x'jiġifieri ħnina rrid u mhux sagrifiċċju. Ħnina rrid u mhux sagrifiċċju. Is-sagrifiċċju mbagħad ikun l-espressjoni ta' din il-ħnina. Interessanti li dan il-preċett imbagħad id-dinja Kristjana tal-bidu tieħdu nsibuh f'kitbiet tal-imsejħa d-Didakej jew id-didaskalija tal-Apostli illi fihom jissuġġerixxu fost l-oħrajn min hu miġġieled ma' ħabibu ma jingħaqadx magħkom sakemm ma jirranġawx bejniethom, sakemm is-sagrifiċċju tagħkom ma jiġix ipprofanat. Insomma, kieku naħseb ħadd minna ma jmur qudies jew hekk nimmaġina fl-istess ħin jekk din ir-regola ta' Ġesu ma neħduhiex bis-serjetà sal-aħħar, almenu jiena nista' ngħix naħseb l-Ewkaristija bħala talba lil mulej biex jagħtini kuraġġ ċerfu den li nirranġa. Almenu hekk naħseb, almenu hekk. Imbagħad il-Vanġelu jkompli lil min ikun se jtellek il-qorti ħudu bil-kelma tajba mill-aktar fejs waqt li tkun għadek miegħu fit-triq li ma jmurx jagħtik fidejn l-imħallef u l-imħallef fidejn l-assies u hekk issib ruħek fil-ħabs. Tassew ngħidlek minn hemm ġew ma toħroġ qabel ma tkun ħallast l-aħħar 3 ħabbiet. Dan il-każ għandna ġlieda mal-għadu tagħna, issa jisu m'għadux jintuża l-kelma ħuk. Ħuk huwa il-membru tal-poplu il-membru tal-komunità, l-koll jusa aħwa ta' xulxin. Imissa l-għadu tiegħek dak li titellek il-qorti. U Ġesu kontinwament jgħid irranġa. Daqshekk, irranġa. Ara kif tagħmel biex tirranġa. Għax il-liġi kapaċi tkun kattiva u kapaċi kollok tħallas sal-inqas tikka, allura irranġa. U jekk hemm bżonn araf li żbaljajt u ammetti li żbaljajt, imma irranġa. Għamel rikonċilja, fejja ir-relazzjoni, fejja. U mbagħad id-diskors jinbidel issa ngħaddu mill-kwandament la toqtolx għal kwandament li għandu x'jaqsam mal-adulterju. Ġesu jgħid smajtu x'intqal la tagħmilx adulterju. Imma jiena ngħidilkom li kull min iħares lejn mara biex jixtieqha ikun ġa għamel adulterju magħha f'qalbu. U jekk għajnek il-leminija jelik okkażjoni ta' dnub aqlaħħa barra u armija l-bot minnek għax aktar ikun jaqbillek jekk tintilef biċċa waħda minn ġismek mill-ġismek kollu jinxteħed fl-infern u jekk idek il-leminija jelik okkażjoni ta' dnub aqtaħħa barra u armija l-bot minnek għax aktar ikun jaqbillek jekk tintiliflek biċċa waħda minn ġismek mill-ġismek kollu imur fl-infern. Mill-ġdid biex nużaw dawk il-kelmiet. Importanti li ma tagħmilx adulterju ħafna. Għaddejs xi ħaġa kmant għaddejs ħafna.
Biżżejjed għalina imma qed jgħid nimmaġinah jgħid biżżejjed għalik? Le, mhux biżżejjed għalik. Mhux biżżejjed li ngħid lil marti jew lil żewġ jiena ma qlibtilekx. Imma kull mara li tgħaddi nixtieqha. Tispiċċa b'daqqa ġol kustilji mal-ewwel. Għax għalina le mhux biżżejjed li ma qlibtilejx jekk tixtieq taqlibili. Mhux biżżejjed. Le mhux biżżejjed għalija li tgħidli jiena ma mortx ma' rġiel jew nies oħrajn. Għalija mhux biżżejjed. Jekk imbagħad f'qalbek dil-ħaġa in inkollu taħseb fuqha u tixtieqha. Jekk għall-argument in inkollu tfittex porn, pereżempju, fost affarijiet oħrajn. Le għalijak mhix biżżejjed. U infatti Ġesu qed jgħid din il-ħaġa u qed jitkellem dwar ix-xewqa. Imma jien ngħidilkom li kull min iħares lejn mara biex jixtieqha, il-kelma hija tax-xewqa anterjuri li timbuttak għall-azzjoni. Le, dan mhux għalina mhux biżżejjed. U għalejk mhux biżżejjed. U għalija mhux biżżejjed. Jien nixtieq xi ħaġa aktar, xi ħaġa iżbaħ. U kemm Ġesu mill-ġdid ukoll li jagħmel enfasi fuq attent x'inhu jiġri f'qalbek. Attent x'inhu jiġri f'qalbek. Ġesu dejjem imur għall-eru, għal min fejn jibda kollox. Għax l-ewwel post tal-adulterju huwa il-qalb. U mhux ta' bxejn illi tentazzjoni naħseb kbira ta' żmienna hija in-nuqqas ta' attenzjoni għall-interjorità. Donnu qegħdin fi żmien fejn inti ma tistax tiltaqa' miegħek innifsek. Importanti ma tkunx taf x'inhu jiġri f'ħajtek u f'qalbek. Taħsibx, għamel, aħseb f'affarijiet oħra, imma mhux fik. X'qed jiġri fik. Mentri Ġesu kontinwament jibatna hemmhekk għaċ-ċentru tax-xewqat tagħna, ta' dak li qed jiġri fil-qalb tagħna. U l-klim tiegħu qawwa ħafna meta Ġesu jgħid jekk għajnek il-leminija jew imbagħad jekk idek hija lik okkażjoni ta' dnub. Il-kelma letteralment hija lik ta' skandlu. Xi ħaġa li twaqqek skandlu dan hux. Kien ikun trabok li qiegħed hemm biex intirfsu jwaqqek fix-xibka, fin-nassa. Jekk għajnek, jekk idek, jekk whatever hija lik okkażjoni ta' dnub. Aħjar taqtaħħa barra, kun qawwi, kun qibes milli tħalli hemm u tintilef. Ittelfek li sbaħ ħaġa, pereżempju l-imħabba lejn l-oħrajn u l-ħajja ta' dejjem tiegħek. U interessanti wkoll dil-kelma li Ġesu juża għax aktar ikun jaqbillek li tintiliflek biċċa waħda minn ġismek milli ġismek kollu imur fl-infern. Din il-kelma li nara kelma vera qawwija u sabiħa. Dak li jaqbillek sum fero kemm utli illi quddiem iċ-ċirkostanzi tal-ħajja, quddiem it-tentazzjonijiet, quddiem dak li jiġrilna imma jaqbilli. U għandi f'moħħi dik imma li tista' tini pjaċir, li tista' tkun nara tagħmilli sens, imma jaqbilli. Nara ħajnuna kbira d-discerniment tagħna. Jaqbilli. Tassew jaqbilli. U għax aktar ikun jaqbillek li tidħol biċċa nieqsa minn ġismek milli biġismek sħiħ titlef il-ferħ ta' dejjem. Ġesu li jgħid f'kapitlu 10 u tibżewx minn dawk li joqtlu l-ġisem bla ma jistgħu joqtlu r-ruħ, imma aktar ibżgħu minn dak li jista' jeqret kemm ir-ruħ u kemm il-ġisem fl-infern. Imbagħad Ġesu jsemmi wkoll il-kwistjoni tad-divorzju. Meta jgħid intqal ukoll min jibgħat lil martu jkollu jagħtiha l-kitba tad-divorzju. Imma jiena ngħidilkom li kull min jibgħat lil martu barra l-każ ta' żwieġ ħażin iwaqqaħħa fl-adulterju u min jiżżewweġ waħda mibewta minn ħadd ieħor jagħmel adulterju. Ara f'dan il-każ. Dan il-każ Ġesu mhux qed jirradikalizza liġi, f'dan il-każ qed iwarraba. Qed jgħid imbagħad jgħid aktar il quddiem f'kapitlu 19 ta' Mattew kien minħabba l-ebusija ta' raskom li Mosè ħallikom tagħtu l-kitba tad-divorzju. F'kelma oħra meta
meta tintuża din il-kelma minħabba l-ebusija tal-qalb, jiġifieri qed jgħidilhom minħabba nuqqas ta' fidi. ċe frott nuqqas ta' rabta ma' Alla, ta' fiduċja fih, ta' abbandun fih, illi Mosè ta'kom din il-kitba. U f'dan il-każ Ġesu jgħid le, din il-liġi titwarrab. Hija fil-veru sens tal-kelma antitesi. Niftehmu, il-kitba tad-divorzju diġà kienet xi ħaġa li tagħti ċertu drittijiet, kienet pass il quddiem meta ngħatat, għax almenu mara ġeneralment kienet one-way traffic, mhux dejjem, imma ġeneralment one-way traffic, mara almenu kellha karta f'idejja li tgħid isma' almenu jiena ħielsa hawn il-karta. Ir-raġel tiegħi batni, ma jistax jerġa' jiġri warajja, issa jerġa' jibdielu, jiena ħielsa. Nista' nibda rapport ġdid. Kienet regola li tgħin, li tolli dritt mhux tnaqsu, li tolli d-dinjità mhux tnaqqasha. Sa frattan Ġesu qed jgħid hemm xi ħaġa ikbar. Hemm xi ħaġa ikbar. U minkejja li bħalma nafu l-kol il-ħajja komplikata u diffiċli u r-relazzjonijiet kapaċi jkunu diffiċli u xi kultant relazzjonijiet jintemmu għal raġunijiet jew oħra. Fl-istess ħin aħna l-kol f'qalbna hemm xewqa kbira ta' fedeltà, ta' indissolubilità. Fatti kollha kemm aħna wedna dan u x'hekk fil-jum ta' żwieġ għax hekk nixtiequ għall-imħabba, hekk huwa aċċettabbli għalija biss. Jien ħanidħol miegħek u ħaninata għalik għax ċerta li nixtieq ningħata għal dejjem u miegħek biss. Inkella ħadd ma jiżżewweġ naħseb. Fil-fond ta' qalbna dan li nixtiequ. Illum Ġesu mid-deret jistedinna mbagħad biex tassew tkun ir-relazzjoni ma' Alla il-mutur tar-relazzjoni. Ir-relazzjoni ma' Alla li tkun il-mutur ta' kull relazzjoni. Isemmi Ġesu eċċezzjoni jgħid barra f'każ ta' żwieġ ħażin. Hija kelma pornejja li fuqha kien hemm ħafna studji imma aktarx is-sens huwa barra f'każ ta' żwieġ ħażin fis-sens żwieġ pereżempju ma' familjari jew kwistjoni anke ta' inċest pereżempju. F'dak il-każ iż-żwieġ huwa ħażin u jrid jinħall. Imma barra minn dawn il-każi Ġesu jissuġġerilna li le. Alla dan hu l-lingwaġġ tiegħu jitkellem dejjem mill-fedeltà. Id-doni tiegħu ma jmorru qatt lura, hekk jaf. U f'qalbna billi maħluqa ġbija tiegħu aħna dan ukoll li nixtiequ. U nitolbu l-mulej jkompli jenna ngħixuh dan. Imbagħad l-aħħar kelma hija kelma dwar il-ġurament. Smajtu wkoll x'intqal lin-nies ta' dar tonqos mill-weda li ħlieft imma rot lill-mulej il-wedijiet li ħliftlu. Imma Ġesu jgħidilna imma taħilfu b'xejn. Mela ħajkun id-diskors tagħkom iva, le, kull ma hu iżjed minn hekk ikun ġej mill-ħażin. Mill-ġdejt, Ġesu qed jirradikalizza xi ħaġa. X'hemm bżonn il-ġurament, u x'hemm bżonn li inti tdaħħal lil Alla fin-nofs biex qisu turi li qed tgħid il-verità. Inti jew veritier jew m'intejx. U l-kliem tiegħek huwa iva, le, m'hemm bżonn ta' affarijiet oħrajn. F'kelma oħra meta ir-relazzjonijiet jinbnew fuq l-ambigwità u fuq il-qerq huma relazzjonijiet li smexxin lejn id-diffikultà, lejn it-tkissir. Jekk jien irid noqgħod naħlef biex il-kelma tiegħi tkun tot, mela s-soltu ma totx, mela ambigwa. U Ġesu qed jistedinna nibnu għalhekk relazzjonijiet fuq is-sinċerità, fuq l-awtentiċità, fuq dak li verament hemm fil-qalb tagħna. U għalhekk aħna u nirriflettu fuq dal-Vanġelu jew nkomplu nitolbu lill-mulej jenna narfu kemm hemm żbuħija filli ngħixu dan li qed jipproponilna. Li mhux eħfef minn dak li kien hemm miktub, imma laqqas itqal. Nazzarda ngħid huwa isbaħ
F'kelma oħra dan huwa li qalbi tixtieq. Walek infakkarkom mill-ġdid fil-konklużjoni tal-Vanġelu tal-Ħadd li ġej li taqqat mal-introduction tagħna. L-introduction tagħna kienet jekk il-ħajja tajba tagħkom ma tkunx ħafna aktar aħjar, abbundanti, qawwija minn dik tal-Fariżej, ma titlux fis-saltna tas-smewijiet. U mbagħad il-Vanġelu tal-Ħadd li ġej se jispiċċa b'Ġesu li jitkellem fuq l-imħabba tal-edewwa u jgħid jekk intom tħobbu lill-edewwa tagħkom, ċe tħobbu lil min jagħmilkom il-ġejt, xi tkunu tagħmlu iżjed aktar. U hija l-istess kelma li ġejja mill-istess eruq. Ġifieri f'kelma oħra kollox għandu x'jaqsam ma li nagħmlu aktar ma dejn il-ġustizzja imsejħa sovrabbundanti ta' Alla, ċe mibnija fuq l-aġir ta' Alla, tant illi l-Vanġelu tal-Ħadd li ġej li jaraq din is-sezzjoni jispiċċa b'dan il-kliem: kunu mela perfetti, ħajkolkom din il-qalb abbundanti, miftuħa, kbira, bħalma hu perfett missierkom li hu fis-smewijiet. Il-Mulej jkompli jgħinna fil-mixja tagħna warajh. Jew issa inqumu bil-wieqfa u b'xewqa sinċira illi l-isem tal-Mulej jitqaddes u li s-saltna tiegħu li l-qalb tiegħu, ir-rida tiegħu isseħħ fina u madwarna flimkien nitolbu. Missirna li inti fis-smewiet, jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek, tiġi sarnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk ta' fl-art. Obżna ta' kuljum, għatina l-lum, għafirna id-nubi tagħna, għafirna id-nubi tagħna, bħalma l-kol nafru. La daħalix f'meta tiġrib, iseħlisna min kull deni, missirna. Il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen.
morru fil-paċi ta' Kristu. Ir-roddu ħajr l-Alla. Slima liko verx nimħazza l-inti dert li Bernardina ġewwa l-grotta min tal-urt biex imħabtek hemm turina. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Lila dert min tax-il darba bħala xemx tibidija b'libsa bajda faxxa kaħla kollok lewa u sbuħija. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. U hekk wasalna fit-tmiem din ix-xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arp Għawdex fejn wassalnilkom il-Lezzjo Divina għas-sitħat ta' matul is-sena illi tmexxiet minn Dunnowil de Bono. Qabel nagħlqu din ix-xandira nixtiequ nwaslulkom avviż xkejken marbut ukoll mal-formazzjoni illi il-poplu tal-Ewwa mistieden sabiex jirċievi frabta mal-kelma ta' Alla illi hija fiċ-ċentru tal-pjan pastorali fid-Djoċesi ta' Għawdex matul din is-sena. Il-Kummissjoni Djoċesana Żgħażagħ Għawdex qiegħda toffri għal darb'oħra kors ġdid ta' 10K l-10 kelmiet jew kmandamenti hija katekeżi għaż-żgħażagħ u għall-adulti. Dan il-kors ġdid sejjer jibda għada it-tnejn 13 ta' frar u ikompli kull nhar ta' tnejn fis-7:30 ta' filgħaxija fil-Knisja tar-Rajiet Tajjeb taċ-Ċawla. Jekk kien tixtieq tkompli tapprofondixxi il-mixja tal-fidi tiegħek fid-dawl tal-kelma ta' Alla, nistednuk sabiex tattendi għal din il-mixja ġdida illi qed tiġi offruta fil-Knisja f'Għawdex propju minn għada il-qudiem. Mistiedna daw kollha minn 20 sena il fuq. U hekk għal darb'oħra nirringrazzjawkom illi kontu magħna, natukom appuntament għal bħallum ġimgħa sa dakinhar nixtiequlkom kull paċi u ġid fil-Mulej Ġesu.